Il-Partit Nazzjonalista kundanna d-dikjarazzjoni tal-MP Ġermaniż Sven Giegold li appella l-Kummissjoni Ewropea biex jiskatta l-artiklu 7 kontra Malta, proċedura li twassal għal azzjonijiet kontra pajjiż partikolari tal-Unjoni Ewropea. Fis-qarrija, il-Partit Nazzjonalista qal li pajjiżna u l-poplu Malti m'għandhomx jeħlu huma għan nuqqasijiet kbar tal-Gvern Soċjalista fejn tidħol is-saltna tad-dritt u għalhekk bl-aktar mod kategoriku il-Partit Nazzjonalista ma jaqbilx li għandu jiskatta dan l-artiklu tat-Trattat tal-Unjoni Ewropea. L-istqarrija qalet kien ikun aħjar jekk l-MP Giegold u sħabu l-ħodor fil-Parlament Ewropew jaħdmu fid-direzzjoni tal-Partit Nazzjonalista billi jżidu l-pressjoni fuq il-Gvern Soċjalista u l-aġir tal-persuni qrib tiegħu li bl-emil tagħhom qed ikissru reputazzjoni tajba li dejjem kellu pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern għandu minnu fih jimplementa r-rakkomandazzjonijiet kollha li sarulu mill-Kummissjoni Venezja u dawn għandhom ikunu parti mill-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Għandu wkoll jagħti widen għar-rapporti internazzjonali u Ewropej kollha li issa ilhom juru b'mod ċar li mhu qed jagħmel xejn biex jiġieled il-korruzzjoni b'mod konkret u b'serjetà. Il-Gvern għandu minnu fih jisma' dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista u s-soċjetà ċivili u jimplementa riformi veri biex issaħħaħ il-ħidma tal-istituzzjonijiet f'pajjiżna u ma jibqgħux aktar maħkumin u l-ħidma tagħhom imxekkla. Kull ġurnata li tgħaddi u li fiha l-Gvern jonqos milli jieħu azzjoni hi ta' dannu kbir għal pajjiżna li fid-dawl tan-nuqqas ta' azzjoni pajjiżi oħra qed jibdew iħarsu lejna bħala tax haven, ittemm l-istqarrija.